Fl-isfond tal-gwerra qalila li għaddejja bejn l-Iżraeljani u l-grupp militanti tal-Ħamas li qed ħalli eluf ta' persuni innoċenti mejta fuq il-medda ta' Gaza u n-nofsinhar tal-Iżrael, iċ-ċermen tal-Kumitat tal-Affarijiet Barranin Glenn Bedingfield tenna li l-Palestina għandha tingħata l-għajnuna umanitarja li għandha bżonn. Waqt il-programm mill-Kamra imxandar fuq l-Istazzjon Nazzjonali, Bedingfield qal li l-Ħamas ma tirrappreżentax lill-Palestinjani kollha u bħalissa għaddejjin minn battalja kontinwa, avolja mill-banda l-oħra l-Iżrael għandha dritt li tiddefendi lill-Art Welida. Għalhekk fl-aħħar jiem kiteb lill-Ambaxxatur Iżraeljan biex iħalli l-għajnuna umanitarja tidħol għand il-poplu Palestinjan, irrispettivament minn dak li qed jiġri. Din il-ġimgħa stess ma ppubblikajtix, però ktibt ittra lill-Ambaxxatur Iżraeljan għal Malta li huwa akkreditat għal Malta fejn tlabtu biex l-inqas ħaġa li jista' jagħmel l-Iżrael u jħalli għajnuna umanitarja tasal għand il-poplu Palestinjan. Il-membru parlamentari spjega li l-Unjoni Ewropea tista' taħdem iktar favur il-paċi u l-ftehim fil-Lvant Nofsani u kien għalhekk li kiteb lill-Presidenza Spanjola tal-Unjoni Ewropea biex fil-laqgħa li jmiss tal-Kumitati tal-Affarijiet Barranin tal-Parlamenti Ewropej din l-affari tkun fuq nett tal-aġenda. Jiena ħassejt li kelli nikteb lill-Presidenza Spanjola biex it-tema tal-Lvant Nofsani tkun tema diskussa fuq livell Ewropew u tingħata aktar importanza għaliex il-Lvant Nofsani huwa il-ġar tagħna u dak li jiġri fil-pajjiżi li huma ġirien ta' dak li jiġri fil-Mediterran lilna jolqotna direttament u naħseb li għandna niddiskutu iktar anke fil-for Ewropej biex dejjem nibqgħu nagħmlu l-pressjoni ħalli xewqa tagħna hija li d-diplomazija tirbaħ fuq l-risposta.